L-4 filgħodu tnieda l-ktieb Mintoff il-bniedem u l-istorja, pubblikazzjoni li turi lil Perit Mintoff fi żminijiet differenti minn meta ingħaqad mal-Partit Laburista fit-tmiem is-snin 30 sa meta miet f'Awwissu li għadda. Il-ktieb tnieda fl-Għariex dell-Imara, post li ma kienx biss ir-residenza favorita ta' Dom Mintoff, iżda il-post li fih saru qatt kbir ta' laqgħat importanti. Post li huwa il-monument tal-bidliet illi ġab Mintoff Malta. It-tnedija saret mill-editur ta' dan il-ktieb Mario Kutajjar illi għaqad flimkien 29 kontribuzzjoni minn storiċi, ekonomisti, tobba, edukaturi, politiċi, kittieba u akkademiċi fost l-oħrajn. Mario Kutajjar qal li din il-pubblikazzjoni se tagħti bidu għal diskussjoni fuq Mintoff. One News tkellem ma' bint Dom Mintoff, Jana Bland Mintoff, dwar it-tnedija tal-ktieb fuq missiera. Naħseb ħajkun hemm diskussjoni kbira ħafna. Il-ktieb hemm ħafna kitbiet interessanti, hemm fejn tista' titgħallem u jkun għall-interess kbir għal ħafna nies. Fil-fatt, aktar minn 2000 ruħ ordnaw il-ktieb, pubblikazzjoni ta' sensiela kotba soċjalisti, qabel ma ġie ppubblikat. Il-ktieb qed jinbiegħ għal prezz ta' 30 euro mill-ħwienet tal-kotba, waqt li dawk li xtraw il-volum bl-offerta ta' qabel il-pubblikazzjoni jistgħu jiġbru il-kopja tagħhom miċ-Ċentru Nazzjonali Laburista.